Ġew allokati 25,000 euro biex żewġ persuni b'diżabilità jagħmlu dottorat fl-istudju tad-diżabilità. Il-fondi nħarġu minn programm Pektur fih dan il-Kummissjoni Nazzjonali għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Fakultà għat-Tisħiħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta. Kull student se jingħata 10,000 euro, 5,000 euro oħra se jintużaw għal aktar riċerka f'dan il-qasam. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-settur Silvio Parnis esprima sodisfazzjon tiegħu għal din l-inizjattiva. Kien ta' pjaċir għalija li ġewwa l-Università inkomplu insaħħu dak li bdejna fejn il-persuni b'diżabilità inkomplu naħdmu magħhom biex permezz ta' dal-istudju tal-PhD jkunu jistgħu jieħdu dal-sponsor ta' 10,000 għal kull persuna għal żewġ persuni b'diżabilità biex ikomplu l-istudji tagħhom u jkomplu wkoll ir-riċerka fejn tidħol ukoll il-persuni b'diżabilità. Il-Kummissarju għall persuni b'diżabilità Oliver Scicluna spjega li l-Kummissjoni għandha obbligu li l-arfin dwar is-settur tad-diżabilità u dan kien wieħed mill-għanijiet ta' din l-inizjattiva. Obbligati wkoll li noħolqu kemm jista' jkun arfin dwar il-settur tad-diżabilità. U waħda mir-raġunijiet li ġietna l-idea li noħolqu daw iż-żewġ PhD scholarships kien il-fatt li mhux biss qed inkunu qed nagħtu il-possibilità ta' aktar arfien, iżda qed nagħtu wkoll l-opportunità lil persuni b'diżabilità li jkomplu jistudjaw, li jkomplu jagħmlu riċerka wkoll dwar is-settur tad-diżabilità. Id-dekan tal-Fakultà għat-Tisħiħ tas-Soċjetà l-Professur Andrew Azzopardis qal li din taħdem ma' entitajiet oħra biex tara l-persuni b'diżabilità jingħataw l-opportunità u l-esperjenzi li jixraqilhom. Ġifieri qed naħdmu flimkien biex mhux biss intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-persuni b'diżabilità, imma li nassiguraw li l-kwalità tal-ħajja hija għolja u li dak kollu li huma opportunitajiet, esperjenzi li persuni b'diżabilità jimmerita li jkollhom ikollhom. Ir-rettur tal-Università l-Professur Alfred Vella qal li l-proġetti bħal dawn juru li l-Università hija kommessa li tifhem aħjar il-bżonnijiet tal-persuni b'diżabilità. Dan huwa proġett ieħor fejn l-Università qed turi il-commitment tagħha illi tifhem aħjar il-bżonnijiet ta' nies b'diżabilità.